Programm ieħor mill-għalqa tad-dar fejn flimkien ma' Lino Cini bidwi organiku llum ħanitkellmu fuq is-sage, is-salvia li hija prodott komuni ħafna nies insibuh fid-djar tan-nies, jintuża ħafna u Lino ħajspjegana kif nistgħu nkabbru is-salvia, is-sage id-dar. Ejja, tajjeb, kif għattilti, di popolari kemm bħala mediċina u anke fit-tisih. U żmien il-miliet jużaw ħafna mad-dundja, apparti mill. Dika mhux ħassibni nużaha żgur. Imma din hija pjanta mediterrana. Arbuxell jiġifieri pjuttost salvaġġa. Ma tridx kura jew attenzjoni partikolari. Di tagħmel tajjeb pereżempju jekk int għandek roqa, tkabbara mal-klin jew il-ħabaq, rosemary, tagħmel tajjeb ħafna. Issa, di biex tkabbara kull ma trid ħamrija sinjura ħafna, ħafifa u mobbija b'materjal organiku. Di ma tix ħafna ilma, pjuttost tħalli l-art tixxotta qabel ma tija dik in-naqr ilma. Tippreferi kemm xejn umdità imma mhux ħafna ilma. U anke tajba li jkollha ftit dell. Ammont ta' xemx mhux tajjeb għal il-pjanta. Ħafna dell jew ftit dell? Le, numru ta' sigħat mill-ġurnata jkun delli, importanti. Għaliex u tajjeb ukoll ngħid illi trid tħaffilha l-weraq minn taħt biex ma timmuffax għax għandha tendenza illi timmuffa minn taħt. Allura kemm tikber lin? Din tikber pjuttost mal-art twessa milli tola. Hekk realtà. Tikber ta' tifreġġi xpiedi u anke żjed u ma tolix ħafna, kif qed ngħid, iktar dak għandha tendenza li tifrex mal-art fil-baxx. Tkun tajba mal min għandu ġardina li tkun ħdej is-siġar pereżempju. Mela, di tajba ħafna l-ġolpots pereżempju. Tajba ħafna. U issa fil-fatt aħna ħanniżrawha ġopot. Inħawluha ġopot. Nagħtu eżempju għaliex tagħmel tajjeb li tkun ġopot. Għandek iċ-ċans li anke tressaqa meta pereżempju din tgħix għal sentejn tlieta ta' jiġifieri, kif tkun nimbagħad fix-xemx sajf sħiħ, dak ix-xemx qawwi, hemmhekk tistenna li titlifha. Għandek il-vantaġġ li fil-pot tista' ċaqlaq minn naħa l-oħra. Mela, issa ħalli nagħmlu proċess din ħankabrula il-qasrija tagħha għaliex diġà qiegħda bleru marsusi u waslet għal kif ngħidu bl-Ingliż. Dat tip ta' pott huwa daqs ideali għal xi ħaġa hekk? Iva, tikkontrolla, tittużbor il-frijaj l-antiki tagħha, il-qodma, ħalli t-tela ġdid u t-tija s-saħħa, il-ħajja mill-ġdid. Di għandek, jisim daqqasa, jiġifieri tikber. Tikkontrolla kif taqbattejt, il-kobor. U l-ewwel sena din ma tibdix taqta minna ta' trid tħalli tiskorri sena qabel ma tibda taqta u tuża minna. Mela issa ħanibdew il-proċess illi hawnhekk għandna ħamrija fertilizzata u mobbija b'materjal organiku. Sewwa, f'dan l-istadju ħamrija xotta. Issa nagħmlu l-bejta jew ħofra mhux fonda żejjed illi il-wiċċ tal-qasrija ikun il-livell tal-ħamrija li għandna. Hawnhekk ħanżidha ftit ħamrija oħra biex inġibuha kif nixtiequ. Sewa. U intu l-ewwel darba peress il-ħamrija xotta rridu intuha naqra ilma li tiġi mduża u nħalluha hekk. Sewa, ma mhux li nifqawha bl-ilma. Ma kif qed tgħid inti mhix pjanta li trid tagħtiha ħafna kontinwazzjoni ta' ilma. Meta tiġi biex issaqija kważi jaqbillek tara l-ħamrija nixfet tal-wiċċ il-parti ta' fuq xotta. Mbagħad ittija ftit ilma li arġajt tajta ftit umdità, mhux abbondanza. Perfett, grazzi Lin. Ċertament pjanta illi naħseb ħafna jippruvaw jesperimentaw id-dar biex ikollhom, kif qed ngħidu hija pjanta illi tista' tkabbara ġoppot faċilment mhux illi tikber sew u hija minnha nnifisha żgur għandi ħansibu użu għaliha ġod-dar. Nirringrazzjak Lin. Nistidinkom biex terġa' tkunu magħna miegħi u Lino għal programm ieħor mill-għalqa tad-dar.